Infakkarkom u nfakkar lilek li qed tarana biex tuħu sem f'D-Box kull ma tittamel 5061-6020 ibad messaġġ issa b'ismek u l-kelma D-Box. U tintażel biex intu wkoll tista' tilab din il-logħba. Aktar ma tibgħatu messaġġ aktar għandkom ċans li tkunu magħna u minn kwalinkwe linja, ġifieri inti mal-hemm provider inti tista' tibgħat ukoll messaġġ. Tajjeb, għax kemm mistaqsina iva. Kolla kemm huwa 5061-6020 min intażel għandna l-ewwel waħda Joyce. Hello Joyce. Hello. Hello. Kif inti Joyce? Tajba, grazzi. Grazzi lilek tal-messaġġ u ħani solvok tażel ma' min set il-app, jekkux mija jrajni u kella ma' Ġożmar. Ma tagħmilx differenza, ħana żel il-Ġożmar. Għazel il-Ġożmar, ma nafx kemm il-darba jażlu l-Ġożmar, eh? Mela, għalli nirfu. Għalli jgħatamil differenza, l-komba ta' zluni. Nitċajta, nitċajta. Ejja, ħatirbaħ, Joyce, mela. Ejja. U jina għandi lil Ursula. Ursula. Jina tfakkarni fi triq li kont trabbejt fija ma ta' kont zaħir. Sant Ursula l-Belt. Triq Sant Ursula l-Belt Valletta. Kem trabbejt jien Ursula? Ejva, ejja. Għal Sant Ursula, kif inti? Tajba, grazzi. Ekk id-dini għanti, Ursula. Nara l-ilkom, minn ħalluqa, l-għora nofsena l-ittajja, peni. L-għora nofsena l-ittajja. Tantiħor, minn ħalluqa, rajt, nsellu għall-luqin, u xek tajdu, l-luqin kolla. Għamil ħafna zmin u kolla ħdem, meġi fettara, x-kombinazzjoni. Mela, Ursula, inti ħaj kollok tilab mija, memx tamel. Ij, mela, le, għalix le. Oh, xieħlu. Jalla jkonna ċans li nerbħu l-diskin nifakkarkom li hemm 30 kaxxa. Hemm minnhom sfortunatament li huma vojta. Però mbagħad hemm minnhom mimlijin brigali u xirjiet li ammontaw sa 100 euro minn għandi convenience shop u hemm minnhom ukoll illi għandhom propju hampers li l-istess jammontaw sa 100 euro minn għand attar dent kofusa. Ġifieri mod prodotti sakla, la molizana, Olympus, diversi prodotti. Għandkom diversi prodotti x'tistgħu takkwistaw ukoll, però mbagħad hemm kaxxa waħda biss illi fiha il-kelma The Box. The Box. U jekk issibuha u nixtieq kemm jista' jkun li xi ħadd isibha. Ħalli tibdu magħkom l-LED screen ta' 65 pulzier u tibdew tarawna kbir, kbar. Ek, ek, tarawni għeddemna. Imġabdin. Le, għarawna tajjeb xie imġabdin. Stampa tajba, 65 pulzir. Jivvito, l-għar zewna imġabdin. Forse tarawni, twalli li għajja. Mela kellu bżon għandu kħat 65 inċ id-dan. Itwal, right, importanti li itwal mux iktarek. Mela, le, le, le. Aħna t-televizjon nafu li jkabbar. Ġili għara nixaħat, per eżempju, kem t-derin as fil-verita. Ma t-lobx għajdu li daqzajk s-sajn, anzi. Għax inqasna hu. Le, le, ma fil-verità hu. Laffejt li nagħmlu. Il-ħin jitla' issa tlaqna! Ħanibdew nilagħbu ma' tiegħek, Joyce. Joyce, x'e nażlu number minn 1 sa 30 mill-wieħed sa 30 li mhu n-numru li tixtieq li nibdew bih. It-ten. In-number 10. Għal xi raġuni partikolari, Joyce. Aha, il-birthday tat-tfal, ta' tnejn minnhom. Il-birthday tat-tfal. Għal San Pawl ukoll, mela. Għandna issa lill-Ursula, Ursula! X'numru ħanażlu? 25, please. Il-25 ukoll. 25. Tajjeb, mela, għażel nieħu wkoll, ibda ma t-partita tiegħek. Mela, Joyce, inti waħda minn dawk id-diffiċli biex tpartu n-numru tiegħek. Aha, daqsxejn diffiċli. Naqa' ċjużi mela Joyce. Mela. Iva, iva. Jiena ħalli nagħtik miflok in-number 10, in-number 12. U ħanagħtik in-number 12. Għall-ebda raġuni partikolari, pero onestament illum minn meta qomt fil-ħodu ġi ħafna qoddim in-number 12. Ġifieri pereżempju meta rajt il-ħin tal-mobile, ħin minnhom kien 12-12. Eh, tiġri. Taf kif jiġrilek. Allura, meta rajt 12-12, ma l-ewwel għattat ma minn ħalli nkun qed nilab the box, ħalli nagħtiha number 12. Isu kien sinjal. Le ħansom in-number 10. It-12 ħanħallu hawnhekk jiġifieri. Ħalli hemm. All right. Ursula. Joyce, fidejk, rajk. Ursula. Yes? Mela, flok in-numru 25, ħantik in-numru 15. Għanne b'a bieħtat il-25. Jaf ikollok il-kaxxa li tkun vojta. Jaf tiegħi ikollok the box.
taf viceversa, taf għandek de box inti jew tiegħek kurriga l-ikbar, imma jiena qed inħoss biex intik in-numru 15. Bih, tasa nibqa' bil-25. Ma tidux in-numru 15? Le. Għaliex? Bih, ħanibqa' l-25. Taħalb moħħi 25 u daqshekk, ma ridx titlu. Ġifieri, intik x'intik għal xejn ilek? Bih, ħanibqa' bil-25. Ġifieri, ma tix nbidlu xejn? Laqas hekk intik żewġ kax tiflok waħda? Le. Għanibqa' bil-25. Ma tridx? Le. Dear Joyce. Jina waqaftaw. Għajli. Ma tridx tiegħek. Nixtieq insir nafek naqra ħjarek, għajli xi ħaġa fuqek. Xi ħaġa fuq lunch. Jadina. Li trid tgħidli. Mara miż-żewġa nanna. Nanna? Tista' ma' nanna żgħira. Insomma. Jien mhux ħansaqsek kemm għandek żmien. Mhux diffikulta biex ngħidlek 68. Alla jbirek, alla jbirek, tinstema jeżar il-vuċi tijak, ħana jduwek, tinstema jeżar il-vuċi. Nanna ta' kem? Ta' erba. Ta' erba, God bless. Orrajt, tinselmu l-om minn għawek, tinselmu l-familja kolla tijak. Iġifiri dan il-numru, number 10. Il-birthday ta' minn jiġi, ta' tfalja ta' n-neputijiet? Le, ta' zzajru ta' l-kbira. Ifis, allura. Allura jfisser mux ħazina lik. Ħati prova, biddel. Hemm xi numru ieħor li forsi jirnexxi li nbiddillek miegħu. Ma tax qalbu ta'. Le, mistanbidlu. Matten ħa tibqa' antik x'intik matten. Matten ħanibqa'. Teter, issa immaġina kieku. Ma kontx l-ewwel waħda li għażilt inti. U ta' qablek kienet tażillek it-tien. X'kont tagħmel? Kont ninkwita. Le, kont nieħu number ieħor, imma t-tien kont ninkwita kieku ħadituli. Tinkwita xej, għaw ħafna fux tinkwita. Kemm minn tħelu. Helwa wis. Mela, etni l-taw vera ma karattri ħelwin. Daw ikunu n-nies li segwuna mid-dar fil-verità. Onestament, Joyce, ma nafx hemm fin-number 10. M'għandix idea, m'għandix idea. Però nixtieq illi hemm the box, onestament. Mela, jekk minn kellem il-tiegħi jista' xtieq għal xejn. Ursula! Ursula! Yes? Inbidlu? Le, ħantik il-numru wieħed flok il-numru 25. Oh, għalli. Le? Il-wieħed il-birthday tal-raġel. Eh. U l-25 fej rabbet, ħames titfal u jenu. Ma nibqaw bih. Aħja nibqaw bih. La titek. Iva, kedi, li. Kem rabbejtu? Ħames titfal u għanna żewġ grandkan. God bless. Thank you. Alla jibirek. Kemm neħu gost, tinsir. Mela, Ursula, għala kosmajt sew, inti ħatibqa bil-25. Il-ħin skada u tijak baħad bil-numru 10. U xek? Iva. ċerti, tal-axħar. Tajna n-nifisna. It-partita minn kom se toħduha. Bdaw ħatibqa. Ursula trida? Le. Joris ma tidix. Ħat ma jrida. ċerti, it-25 u t-10. Ejba. U jien offrejt lek it-12 li lek ux. Li li jena. U inti x'offrejt l-1? L-ewwel offrejt l-15, u mbagħad offrejt l-1 u ma rridx. Il-1 u t-13 offrejt l 13, sorry. 15, 15. Il-1 u l-15, sorry. 15. All right, ejja, jalla sibu the box f'waħda minn daw il-kaxxi. Ħanilqgħu magħna lil Ella! Ella! Hello! Hello. Għajdilom, hello n-nis. Hello n-nis. Hello n-nis. Dem xara sabiħ, dem tider sabiħ. Mela. Dem nadifa, dem pulita. Ek, min kollox. Nadifa, dejjem, ovvja. Min kollox, imma dejjem iġi fil spick and span ritna, jtu zommu għek. Ela, jena smajt, illi jinti tejn ħafna l-mami tamel il-pizzets. Uwejja, għatma ġibt li pizza. Issa t-nistennew darba, ġibinna bitċa pizza. Ħabba l-virus. Ħabba l-virus, imma għantom. Imma għantom jinkollu bil-sanitizer. Jinkollu bil-muskli nifadwi. Ewa, għal, tal-ek ma ġiftlekx pizza. Għajma, helwa u jisbi. Kif toħroġu, imma jie, ħat ma jgħidilax. Imma għani, ġibinna bicċa, taħna nieħdu pizza take away, don't worry, ġibinna. Naffi ta' tukas intom u not fawek, għallura aktaru u aktaru. Xek. Mela.
Għaliex, għaliex lejla. Għat għax tkun blak li mela? Lejla, ċad. Għajdinna xaħġa. Għajdinna xaħġa. Nibda nibda biex kħieġa ħabajt ċaħġa b'mittu. Il-mami tajli, tajli tamen mushrooms. Tamen mushrooms għal-pizza. Ma tħobbom xint. Ma tħobbom xint. Ma tħobbom xint mushrooms. ħafna tfal vera, ta' mort, hobbu ħablejn il-pizza vera. Kif tħobba inti pizza tal-kulżita? Kif tħobba inti? Kif tħobba l-pizza? Bis-salami. Bis-salami. Eh, terġi bis-salami mbagħad differenti. Durek ħajrawk, durek, durek. Eh. U bil. U bil. U bil-żebbu. Bil-bebbu. Bil-żebbu. Issa tajda tajba. Għax meta kienet żgħira ta' x'kienet tajt, bebbux, niftakar anti Nanna Marija nselli għalija minnhaw, kienet ħobb. Ejek tiftila fiċċutti għal bebbux, bebbux zebbux fil-verita, ma ketajdu bebbux konna l-Gustavo. O medja ma tanċi kolla zebbux id-dar. Le, le, ftit, ftit, zaħira. Għasta mitri kolla. All right, mela next time għal-pizza, ma tara xif. Inti kif kont uħod għal-pizza? Jien għal-pizza, jien medja minħat il-ħut. Allura kont nuħod għal-marinara, għal-ke marinara, propja margherita. Mela, dik storja oħra. Ħana raw fejnu? Miriam. Thank you Miriam, mela mela kemna segnali. Thank you Miriam. Thank you Miriam, it's a team is sweet. Għax Mela, Ella, fejnu the box? Ella, għajdinna fejnu the box? In number one. Fejnu? Hey. In number one. In number, mish jatnisima. Ursula. In number one. In number one? Ta' fej kienet the box, fin numru wieħed. Fin number one? Il-lawa. Għet narawa unek. Nirtrijati għat, tfokkim, tfokkim, tfokkim. Ej, għanna roċ kellek fil-25, malaja, xidu moru l-ahbarijiet. Xtaħseb li għandek fil-25? Xej, naħseb. Le, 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 għallinqas. Ħadd, ħadd rigal ta' 40 euro. All right, min għan ta' Tardent Co. Foodstuff, għandek hamper prodotti kollu ta' Tardent Co. Foodstuff, valur 40 euro, tajjeb? Thank you, proset ħafna. Xiex, kull. Tal-sponsor u proset tal-program ħafna. Joħassa vera konna veċin illum. Jena għusarilu għara daqxej. Imma l-inqas ħadet ċaħġa, l-importanti fil-ħajja, vera tkun kontent li għandek imma riskju t-tihdu wkoll. Nistgħu nbidlu għatten. Le, kull ma fadanna xar sekondi ħamur l-aħbarijiet. Joyce, tajt li. Jiddispjaċini, ħafna, għax vera ħadd grazzja miegħek mill-vuċi ma ntqajniex. Imma fin-numru 10 ma kien hemm xejn waħda mill-l-unika kaxxa li ma jkun fiha xejn ikun hemm kaxxa waħda u inserdat it-ten. Grazzi, grazzi Joyce, grazzi ħafna, infaħrek li tista' terġa tibqa' tesemmes u tuħu semmet ta' trid. Ġibha tħalli terġa' tkellimna, please, għax ħadd gost. Alright, grazzi, grazzi l-Joyce, grazzi wkoll, kemm konna viċin. Min hu ftit ieħor, l-aħbarijiet. Minnu ħadet tiegħek jew ma ħadet xejn. Hija mi ħassa kuk waċċettata kienet tieħu il-television. Imma. Għandna l-Gejtano li ħan nitkellmu wkoll fuq esperjenza għadda minna u fuq kollox anke m'għandna l-Filip Vella li għala 60 sena u għandu xi ħaġa x'jgħidilna wkoll u għandna l-Sefa Rom Diego li għandu l-awtiżmu għandna ħafna wara l-aħbarijiet. Il-ħxuna żejda tista' tiġi kkawżata minn intolleranza għal xi tip ta' ekel. Fil-fatt, skont l-esperti din hija problema ta' ħafna nies meta l-ġisem isiba diffiċli biex jassorbi xi nutrijenti u għalhekk dan l-ikel jispiċċa xi ħamżejjed u żieda fil-piż.